Meta l-erba wara nofsinhar kienu deħlin il-qorti Simon Busuttil u Jason Azzopardi mhux biss iddawru b'eks pulizija u partitarji nazzjonalisti rashom sħuna, iżda kellhom magħhom ukoll uħud mill-istess persuni b'rekord kriminali li kienu jdawru lill-eks Ministru Austin Gatt. L-istess nies li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kienu jassu d-dar ċentrali u li ma kinux ħallew jidħlu fl-istamperija persuni li kienu akkumpanjaw lil Jeffrey Pulicino Orlando dak iż-żmien deputat nazzjonalista. Fosthom Tonio Zampa, belti b'kondotta xejn sabiħa. Fost oħrajn iffaċċja akkużi brabta ma' traffikar ta' droga u der il-qorti wkoll akkużat li attakka pulizija. Zampa jaf sew lil Ernest Tonna. Dak li Jason Azzopardi kien taħ garax bi pjaċir meta kien responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-preżenza ta' dawn in-nies magħrufa wkoll bħala bullijiet tixhed kif il-Partit Nazzjonalista kien lest tal-kollox minn barra l-kalma. Tant li l-ewwel wieħed li aggredixxa l-ġurnalisti ta' Wan ma kien ħadd għajr missier wieħed mix-xufiera ta' Simon Busuttil. Quddiem il-qorti Dominic Attard, magħruf bħala l-Gidi, għamel għal-ġurnalisti ta' Wan b'Simon Busuttil ma juri ebda b'diżapprovazzjoni u jidħol il-ġewwa. Minn barra l-persuni ta' kondotta xejn tajba mbagħad spikkaw ukoll dawk li mit-taxxi tal-poplu tħallsu l-mijiet ta' eluf ta' euro f'konsulenzi jew kuntratti u li għad hemm dettalji dwarhom li jridu joħorġu.